Pulizija li arrestaw lill-eks konsillera nazzjonalista Francine Farrugia brabta ma' frodi ta' miljuni ta' euro mill-impjieg tagħha fl-Emkast ippreżentaw basktijiet kbar batta oġġetti ta' lussu fil-qorti quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello li qed tisma' l-każ. L-uffiċjal Daniela Camilleri qalet li hi kienet ingħatat istruzzjonijiet biex tarresta lil Farrugia fis-6 ta' Awwissu li għadda, waqt li ġie konfiskat ukoll il-mowbajl tagħha flimkien ma' diversi proprjetajiet fosthom ir-residenza tagħha u ta' tiewa li kienu mimlijin bil-lussu tal-ħajja ta' livell għoli li kienet qed tgħix. Fost l-oġġetti tal-lussu kien hemm basktijiet, żraben, kaxxa bil-ġojellerija, nuċċalijiet u ħwejjeġ li ġew ikkonfiskati. Instabu wkoll żewġ laptops inkluż wieħed tax-xogħol u kompjuter ieħor. Saru wkoll diversi tfittxijiet fi proprjetajiet, garaxxijiet u uffiċini kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Xedet ukoll Silvana Portelli, manager fih dan l-Emkast, li konfermat li Farrugia kienet impjegata mal-kulleġġ imma ma kienx parti mis-servizz pubbliku. Fl-istess seduta tal-erba' filgħodu numru ta' rappreżentanti minn 3 banek differenti ippreżentaw dokumenti brabta mal-infiq li kienet tagħmel Farrugia flimkien ma' numru ta' statements minn kontijiet magħluqin u oħrajn li għadhom attivi. Rappreżentanta minn bank partikolari wkoll qalet kif attwalment Farrugia għandha 4 kontijiet magħhom. Kroat ta' 45 sena residenti x-Xara li qed jiffaċċja proċeduri kriminali brabta ma' każ fejn kien fil-pussess ta' 76 kg ta' kokaina b'valur fis-suq ta' madwar 9 miljun euro għall-pulizija li hu qasam bejn Malta u Għawdex 3 darbiet u kienet jistenna pagament ta' 3,000 euro. Dan ħareġ mill-qorti ta' Għawdex fejn xed l-ispettur John Lee Howard fil-konfront ta' Nenad Kovacic mixlib komplott ta' traffikar u pussess aggravat ta' droga. Ukoll jinsab mixli li saqbla liċenzja u polza tal-assigurazzjoni waqt li l-vettura kienet taħuh. Kovacic ġie arrestat il-ġimgħa l-oħra fil-port tal-imġarb parti mid-droga fil-van li kienet isuq. Intqal l-imputat qal li ħass u ġieħ f'sidru meta ġie infurmat li kellha ssir tfittxija fid-dar. Waqt li tpoġġi tlassa mad-dar tiegħu u ttieħed l-isptar fejn aktar tard sarlu intervent mediku. Meta l-pulizija marru fir-residenza sabu post imħarbat fosthom bil-bibien tal-gwardarobba miftuħa u 52 blokka oħra ta' kokaina. Fl-istqarrija tiegħu lill-pulizija Kovacic ammetta li kien responsabbli għad-droga li nstabet fil-karozza u fir-residenza.